Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. Hello guys, nispera li tinsabu kollha tajbin. Illum naqa' ta' program speċjali l-luq ta' 3 snin tal-podcast. Kif ukoll illum kien l-anniversarju tat-tielet landing ukoll tal-qamar l-landjajna. Mela, ħanieħdu naqxejn ta' storja ta' kif bdejna insomma. L-ewwel ma bdejt bħalma tafu jiena flimkien ma' Malcolm, konna nibdew nagħmlu naqa' ta' dokumentarju. Mbagħad evolvit għal-podcast ma' Mirko. U naqra mbagħad mal-ewwel ftit podcast intqajt ma' wieħed mill-akbar bibla għandilhom il-ġurnata ma' Kit Allur. U ma' Kit insomma komplejna nifirxu għall-paġna tal-Kuntattu Fo Malta wkoll. U naqra nespandu naqra l-emmolaw. Nistenna nagħmlu l-Ghost Hunts. Ghost Hunts, CE5. Li għalija tawx għalik, man. Taf kif nasibha fuq il-Ghost Hunts u taf kif nasibha fuq il-CE5. Imma CE5 għalija top. Le, CE5 esperjenza sabiħa. L-għennet, apparti ġifieri li hija esperjenza minna nnifisha sabiħa. In-nies li jkun hemm li tuħu pjaċir tiltaqa' man-nies tgħidulek l-istejjer. Mbagħad inti għandek dak 25 minutes meditation. Mbagħad kulħadd joqgħod iħares biex naraw xi ħaġa. Li xi ħaġa li oġbitni fis-CE5 pereżempju, l-ewwel waħda li għamilna mill-ewwel rajna xi ħaġa vera kienet stramba. Inti kont ilħaq tlaqt. Dejjem tlaq. Mela inti dejjem titlaq. Mirko jaħasra kien għadu kemm telaq fir-raba waħda. S'issa minna 8 b'kollox. Dejjem rajna xi ħaġa interessanti, imma l-iktar waħda dik ta' April. Niftakar l-ewwel waħda ta' Sant'Andru u dik ta' April. Jien dawk il-flashes, dawk is-sitt flashes. Niftakarhom ukoll li wara xi ħaġa jien minnhom. Ġifieri dak li rrid fis-CE5. Però imma l-podcast sajan kemm laqqana ma' nies. Il-lallu kienet naqastja 3 snin vera kif naqbadni lek avventurużi l-amara. Biddil xi ħaġa mill-ħsieb tiegħek hekk fil-paranormal minn dawn 3 snin. Pereżempju jekk qabel kellek frame of thought ta' xi ħaġa fuq il-paranormal illum wara dawn l-istejjer kollha li tqajna magħhom. Fuq oġġett wieħed iwa, fuq il-teorija li għandi tal-blood types. All right. Dik jisni imma rrid nagħmel run ieħor ta' nies ġodda li jesperjenzaw il-paranormal u li jkunu eżempju nara xi blood type u ma nerġa' u jisni qed nagħmel second batch ta' run ta' jien mhux daqshekk nemmena, mhux daqshekk nemmena, tifhimniex ħażin. Però allura kif pereżempju jiena esperjenzajt jiena m'iniex blood type. Mhux ej imma għandek xi ħadd mill-ġenituri li huwa jew nanniet. Ma jidhirlix. Ġej dik hija xi ħaġa li meta inti tibda taqqat il-xismu kollu, tibda tajt għandi graf għamil ħloqt mudell sawa fejn għandi għax illum qatt nerġa' nfittex il-karti kollha. Għandek 28% li huma O positive. L-iktar li esperjenzaw 28% O positive. U mbagħad għandek 12% li huma negative li tipo esperjenza u mbagħad għandek li percentaġġ qawwi minnhom li għandhom ġenitur jew nanna li huma Nina, ma nanna. U negative. L-sponsor ukoll. Ejwa, Nina. Il-maskot tagħna. Inti qajt ukoll ma nies għamilna daħi diskussjonijiet interessanti. Ħafna. Jien pereżempju żewġ podcasts illi baqgħu ġo moħħi sewwa kienu dawk tal-Farmhouse ta' Għawdex. Tal-żewġ soldati illi esperjenzaw iktar minnu ħajtek meta rat dik il-mara warajh. Dika kienet ħanajtek dak kien podcast illi tant bqajt naħseb fuq, tant bqajt newden u nemminhom għax
U għan n-nis nafhom. U naf il-min jiġi minnom ukoll. U ma minnom infushom deru ġenwini ħafna u qatt ma kienu fil-dinja tal-paranormal u hekk. Il-problema nisib hija l-frame of thought tiegħi ta' kif inħares li jiena li l-paranormal jiena rejt nemmen li raw xi ħaġa u esperjenzaw xi ħaġa, però ma nassoċjaħx ma ruħ. Le, laqas jien. Dik il-ħsib tiegħi u li nipprova nfija minn nies li jisma' da mhuwiex ruħ. Le, Hija xi ħaġa li tmur oltre mill-ruħ li trickster, il-fenomenu ta' trickster qed jitrikjak biex inti tkun Però still esperjenza xi ma- ħaġa xorta familjari. ma ngħidx li hija xi ħaġa definittiva, ġifieri ma ngħidx li mhijiex ruħ. Sempliċement jiena personali, ġiku kellek issaqsi lili, ngħidlek le, jiena ma nemmenx li dik hija ruħ. Eżattament, Ruħ meta l-istess. ngħidu ruħ li kienet ħajja. Li kienet ħajja, Li kienet ġo eżatt. bniedem. Eżatt. Sewa, dik le jiena personali ma nemmenix, ma mniex qed nitħaq bħadd ieħor jew Le, laqqas jien. Ara ma taħsbux ġifieri li forsi mhux hekk. jien naf iżjed minnkom jew aħna nafu iżjed minnkom. Le, jiena ġast sempliċement qed nagħti l-opinjoni tiegħi, il-ħsieb tiegħi fuq il-biċċa xogħol. Le, da ma jfissirx għax jiena ma għarrit jiena ma jekk jiena ħares li l-paranormal differenti minn ħadd ieħor ma jfissirx li jisma' qed nobbliga ħadd ieħor jisma' aħsbu l-istess kif naħseb jiena, imma il-ħaġa tmur oltre hemm ħafna iktar illum il-ġurnata nafu li l-kuxjenza mhux ġest ma fil-bniedem. Mhux lokalizzata ġol bniedem. fil-bniedem biss, ġifieri rajna telepathy tapes, telekomunikazzjoni, ġifieri kien hemm l-aħħar podcast ta' Danny Jones, ma nafx hekk rajtix. Hija. Dik it-tabiba. Ġifieri hemm ħafna u ta' dak tal-Pakkagall Mirkox jismu li tkellimna fuqu. Meta rikordjajna dik tal- Wejja. Lim ta' papagal. Dik li għamlu l-esperimenti fuqu, dak il-professur, konna tellajni l-om il-link suppost, kont battulok il-link. M'għandix idea sejan. Insomma, il-telepatija jisa xi ħaġa li qed tiġi aċċettata fil-mainstream media. Naħseb li iwa, fimli, u anke l-lum jekk tara, per eżempju, anki issa tafu, ħarġu l-Epstein Files, hemm ħafna materjal li n-nies mhux din jitkellmu fuq, għax din imorru fuq suġġett, ovvjament l-ewwel iktar ħaġa importanti ħanajdulu hekk x'kien jagħmel u x'kien jagħmlu n-nies li kien jistieden fuq il-gżira tiegħu, ma qegħdin ħallu barra fuq xiex kien interessat l-iktar Epstein, per eżempju. Gravità, il-consciousness, isma' recordings tiegħu, l-intervisti li jagħmel. Jien nemmen illi dak li kienet jagħmel, l-onet jien naħseb illi Epstein kien jaħseb illi kien xi rinkarnazzjoni ta' xi deity bħal Bal. Jien hekk naħseb, fatt l-account tal-bank tiegħu hekk semmih Bal. Ifhem, rajt ħafna fuq, u ovvjament ma tħallx daqshekk. Per eżempju, l-lum kważi dak li qabel konna ngħidu dawk in-nies li konna ngħidu daw conspiracy theories għax jitkellmu fuq daw l-elites li jipprattikaw il-kannibalizmu, jixorbu d-dem, dik il-famuża il-kalċu hekk u daw it-teatri kollha. Illum ħarġu f'daw l-Epstein Files. Fem, anke aħna konna nissospettaw minn daw ir-ritwali li kienu jagħmlu tan-NASA u hekk. Ukoll. Fi żmien Aleister Crowley u Jack Parsons. Ġifieri daw l-affarijiet ilhom isiru minn żmien twil. Iktar naħseb li bdiet bħala operazzjoni ta' Epstein fejn il-gvern Amerikan stess prova għax jiena naħseb li kien involut il-gvern Amerikan bil-fors. Mhux il-gvern Amerikan kien involut fl-Epstein Files. Naħseb li Epstein kien Mossad agent, jenek naħseb. Le, kien żgur involut metnej li huma. Kienet jibblackmailja nies kbar biex żommhom taħt il-dik tiegħu biex. Għandek Stephen Hawking kien imur hemmhekk. Bill Ara, Clinton. jien ma kontx hemm. Naħseb ħafna nies illi qalu iżma dak qiegħed hemm dak qiegħed fil-Epstein Files. Ħafna nies semmew balla nies imma min ħasbu li kienu ħajkunu hemm ma kinux. Smajtu għadha li ħarġet melux. Mela, apparentament, xisija qabel
dal-ostja Epstein ġara li ġara, insomma, fiċ-ċella kien hemm gard li daħal fuq thread fuq Reddit u jgħidu l isma' Rajta dik. dal-persuna inkiser il-protokoll tas-sigurtà tal-ħabs u bidluh ma' persuna oħra. Da sija qabel ma' x'ismu. Kif inidi? Kien hemm gard u qallhom li daħlu fiċ-ċella ta' Epstein li ilu ħarġuh Il-Epstein? ejwa u minfloku daħlu xi ħadd ieħor. Daħalu xaħat ieħor. Issa saftu ilu dak kien għadu just anonimu. Apparentement ġew li kjat xi dokumenti issa li anka jismu hemm. Sabu. Jafu minnu dal-persuna li kien l-informazzjoni. Min jaf x'trid joħroġ. Ġifieri għadhom qed jaqraw l-allegazzjoni li da jista' jkun qiegħed x'imkien ieħor. Għalhekk hemm dik il-kwarta footage nieqsa? Kennedy wkoll qallu li ma mietx. Elvis Imma di li għandha interessanti u differenti li da daħal sija qabel veru mhux Ejja. wara isma taf kif? Dik kien hemm Ma informazzjoni. Reddit post kienet telqed mbagħad kienu neħħewa. Dik ma nafx. Imma li naf żgur li telat sija qabel Sija qabel mbagħad Ma miet. Mbagħad neħħewa. Taħraq l-istorja. Hija hemm ħafna li kien involut f'occult practices żgur. U kienu jagħmlu ritwali, ġifieri dawn nies daw l-lejs jien naħseb li dak il qabel konna jien ma kontx nemmilhom daw l-affarijiet. Xorbu d-dem. U darba kienu tellaw video. U ma nafx jgħidu li. Darba kienu tellaw video ta' Bush. Waqt xi ritwali jimlu ħafna tiftakru dak il-video. U naħsbu xi dan u nejka hekk. Ma niftakariex, le ma nemmen illi daw il-ħafna elites kbar illi jkunu nies potenti fid-dinja jien nemmen illi they're into something ġifieri okkalta. Jekk ikunu daw innaf ikunu single daw ikunu jridu jintaqgħu ma' xi waħda ikunu miljonarji ma naħsibx li ħajaqbdu jmorru ġo xi bar. Hekk u dan għax naħseb. Mill-banda l-oħra m'hemmx għalfejn tmur Joe Island. Moġek. Magħrufa minn dejjem. Ejja le mux għalek Għalfajn taħt li ta' ġifieri dak kif. Le, naħseb jena mbagħad jispiċċaw morru hemmhekk u jispiċċaw jagħmlu dil-biċċa tax-xogħol. Nixtieq li l-ironija li dan kollu waqa' fuq akkuża waħda minn għalija. Fuq ta' dik li miskin għamlet dan insomma. Ġufra. Ġifieri kieku ma kienx daw kienu jibqgħu fakin għaddejjin. Ħadd ma kien ikun jaf eżattament. Nixtieq insib il-ġaħat li wanti sewwa li qara l-Epstein Files u nagħmlu podcast miegħu ta' ġifieri tkun naħseb diskursata interessanti. Imma għas-semmija li jsegwuna wkoll ikun hemm naqra materjal bħal meta joħroġ xi ismu ma nafx hekk rajtux fuq il-UFOs u hekk għal xiex kienu involuti hemmhekk. Għax hemm ħafna nies li kienu involuti fil-UFOs. Podcast ieħor pereżempju ta' René Rosinio, ejwa, tajba kien. meta urejna r-ritratti tiegħu li kien ħafna fil-90 meta kien dak 2004. L-istess sena ta' TikTok. Dak l-istess, dak ħad gost nagħmlu ħareġ ħafna diskussjoni iktar minn UFO. Tkellimna fuq ħafna affarijiet. Dik id-diskussjoni li għamilt ma' Fabio riċenti vera ħad gost nagħmelha. Kienet interessanti u bdejna nidħlu rabbit holes l-emmulaw. Anke ma' Lorenz Bontempo. Nsellimlu jwa Lorenz. Il-Joseph Kalleja li ma nara. Nsellimlu minn hawnhekk vera. Mal-professor Joseph Borġa manna dak il-podcast kien interessanti immens. L-informazzjoni li bada jagħti bellaħni. Joseph era bravissimu. Il-Etjen Farel konna minna podcast ukoll. Kont ħattahom lija. Il-Kevin Falzon. Ma Kevin Falzon, għasandi għalfejn semmi, Kevin Falzon huwa parti mit-tim kważi. Vera. Jena nsejt kemm il-darba ġibnieh. Il-dokumentarju, minna dokumentarju, kol vera kien tajb il-dokumentarju. Il-dokumentarju kien interessanti ħafna. Il-dokumentarju tagħna ngħidilhom xi ħaġa fuq ukoll għax. Waqafna naqra bħalissa xi nistennew nagħmlu naqasi E5 sura tani, forsi naqbdu xi ħaġa mbagħad. Sfortunatament it-temp ma permettinniex għax aħna bdejna ngħidu għal bidu ta' Jannar forsi frar. Morru għawdex. Ma kif tafu
ta' fuġġara insomma minn 19 ta' jannar law, dizastru. Iċ-ċiklu. Għaw nis interessati f'Epsteinet jgħidulna biex namluħ. Nġbru informazzjoni fil-kasu. Ma nixtieq li xi ħadd li huwa antis fuq is-suġġett li qed jaqra fuq u li jista' jiġi hawnhekk u jtina naqra iktar informazzjoni ftit żgħira li naf. Mela nagħmlu appell jekk hawn xi ħadd. Inti tas-suġġett. Jikkuntattjana. Nilqaw il-xismu. Appell ieħor għandna bżonn ovvjament il-ħabib tagħna Joseph Borch huwa vera bniedem impenjat. Saqsejtu jiena jekk jixtieq xi jidħol fil-biċċa xogħol li ħanagħmlu, hemm ovvjament impenjat. Allura nixtiequ nsibu xjenzat li jkun jista' jgħinna. Issa, għal xiex għandna bżonn xjenzat. Da ma nistgħux naqbdu nġibu dal-apparat u nħadmuh aħna, dik waħda minnhom. Stanna sajjan, għajdulhom x'inhuma qabel l-apparat għax. Mela, l-apparat kien inħadem minn tim ta' professuri li kienu jinvestigaw il-fenomenu tal-paranormal ġewwa Skinwalker Range. Dal-apparat jiddetektja il-paranormal meta jkun ħajġri jisu presso poco minn ġimgħa qabel. Jisu jitik approximate time u date ta' meta jkun ħajsir xi ħaġa jew xi UFO jew xi apparizzjoni ta' xi ħaġa tal-paranormal li da jisu bħal radar li għandu ċertu range, jikkaverja ċertu range oppost u jista' jindikalek minn ġimgħa qabel. Insomma, aħna għandna bżonn xjenzat biex ikun jista' jikkomunika ma' xjenzati l-oħra. Dal-apparat Kevin Day għandu. Ajwa. Biex ikun jista' danaw nkunu nistgħu nġibu dal-apparat u nkunu nistgħu nkomplu l-investigazzjoni għal Malta. Għandi ġiex postijiet interessanti fejn nistgħu nitfgħu dal-apparat. Għaw Daniel Borch, Bigfoot irid, suġġett. Bigfoot. Għanamlu, Ejwa. Dika, qed nippreparaw naqra materjal għax ovvjament. Dal-aħħar Mirko għalli iktar nemmen fil-Bigfoot jaqbad nitħaq bih, imma naħseb li għalla. Jien, per eżempju, s-suġġett tal-Bigfoot, in ġenerali kriptozoology iktar minn Bigfoot, ma Bigfoot ovvjament huwa l-iktar popolari, jinteressan immens. U da semmejtu anke fl-ewwel podcast tiegħi fin-number 9 niftakar. Jien mhux ħanajlek m'għandix dubju li jeżisti Bigfoot, ma nara xejn bi kbir jekk jeżisti l-Bigfoot. Sewwa se skwaċ. Il-ġimgħa għadha kemm ħareġ nsejt fejn qrajtu xi artiklu li l-ewwel darba li ħadu ritratt ta' xi annimal li ilhom jafu bih mijiet ta' snin. Jiġifieri mhux daqshekk. Liema wieħed miex taf kemm ili nara minn. Irrid insiba, però di tiġri ħafna ġifieri li jkun hemm annimali li nafu li vera jeżistu. Però qatt ma nkunu nistgħu naqbdu eżempju jew annimal minnhom jew nkella footage jew ritratti. Eżempju, hemm xi tip ta' x'ismu ta' ġagwar li kull manna il-dijaw, il-ġilda biss tiegħu. Mhux għal-ġagwar qed tgħid inti qed tgħid għal Minna li ġagwar? Le, inti mhux ġagwar dik li qed tgħid. Jew leopard? Laqqas. Naf il-kelma xjentifika tagħha. U naf il-kelma li nużaw is-soltu, imma qed taħrab. Kull manna x'ismu biss tagħha. Il-ġilda biss. Naf li qed tgħid. Jiġifieri jaħsbu Hemm ħafna ritratti tagħha u hemm ħafna filmati tagħha li jaħsbu li hija hi, jiġifieri di li qed tgħid inti. Imma għandhom il-ġilda x'kienu sabu karkassa tagħha. Jiġifieri xi ħaġa li tkun kif naqbad ngħidlek vera xajek ma tkunx tidher tkun ġeneralment diffiċli biex taqbad hawn. Tannejna għandna komment. Mant Dru Abela. Dru, x'għandna hu. Da soġġett li aħna naqbdu ħafna fuq il-voice box. Il-voice box. Sewwa qed jgħidilna nipprova nagħmilha fil-qosor għax ta' kien bidna fit-tul. Jaf li huwa sweep radio, ġifieri li hemm il-probabilità li da jaqbad channels ta' radio vera u sebi, però u xorta eżempju jinnota li
il-kliem li joħroġ minn dan il-voice box ikun jagħmel sens Koinċidenza għas-sitwazzjoni. tas-sitwazzjoni li jkun qed isaqsi. Ġifieri, Aha. eżempju, għok tana eżempju jkun ġo fabbrika ta' tqiq qed jgħid u il-vuċi li toħroġ mill-sweep radio u kollha x'taqsam, jgħid eżempju tuża l-kelma mal-hops, tqiq. whatever. Eżatt, aha. Li qed nifhmu xi jrid jgħid. Però Senti di. ma ninsewx illi daw l-spirit books dak huwa qed jiswipja channels. Is-sinti b'kombinazzjoni jaqbad lek kelma qas tisma' l-kelma sħiħa. X'inti dak hemm kemm tista' tissetjaħ kemm jiswipja wkoll u kemm idum jiswipja. Ġi kemm idum fuq sekondi u mikrosekondi fuq dak iċ-channel. Is-sinti jekk inti ħatamlu jiswipja fast, ovvjament, kelma jekk ħajjajlek il-kelma tqiq, qas ħat tismaħħa tqiq kollha, ħat tisma' tqiq. Is-sinti li nara falz jien, li nara falz mhux ġifieri ghost hunters in general li tad-dinja kollha qed ngħid. Illi kultant jużaw bħal maħna il-kelma paredolja ta' stampi, inti minna li kelli qal xi ħaġa u inti moħħok ovvjament tassoċjaħħa ma' dak li qed titkellem fuq. Reċenti għadni kemm rajt esperiment. ċuċata. Nixtieq insibulkom ma kontx preparata li għax kieku jħasar kont insemmi għallum. Insemma lek sound lilek, u inti meta tisimgħu tajli da x'inhu. Hekk ħadd tisma' inti. Kemm ħafna hemm dawk is-songs li jlupjaw kull darba li taqra line differenti tismaħħa differenti. Issa jekk insemmak is-sound propja ta' xqal f'dik u narġa' nsemmak l-ewwel ħoss, moħħok ħajamel relation ma dak li għadek kemm stmajt u inti tispiċċa tismaħħa miljon darba u tibda tisma' sentenza sħiħa vera li tkun għadek kemm smajt. Iġbir inti moħħok x'jagħmel? Moħħok jekk inti l-oġġett mhux qed torjulu, l-oġġett mhux qed tajlu x'inhu. L-ewwel li mhu ħajamel ħajipprova jassoċja ma dak li inti għandek in-store fid-dizzjonarju tiegħek jew inkella fl-istor d'images ta' ġo moħħok. Ġo moħħok, eżatt, Imma, jekk inti qed tfittex ġo fabbrika ta' tqiq u inti smajt għamel iq, inti moħħok ħajajlek għal tqiq. Jiena li hija forma ta' paredolja tal-kliem. Jiena qrajt artiklu sħiħ qawwi fuq dan ostja voice box. Ra ma prova jagħmel kuntatt mal-mejtin Thomas Edison. Kienet jibdi xi ħaġa. Anki, għaw x'ismu Tesla. Imma l-ewwel ma beda Thomas Edison u Thomas Edison qabel ma mit qallhom il-dawk li kienu qed jaħdmu miegħu titu tlistu qatt ma nestihom. Ġifieri. Kieku kienet xjentifikament taħdem, ix-xjenzjati serħu raskom kien jaqgħu għaddejjin fl-investigazzjoni fuqhom dal-affarijiet. Imma hija proven li bħalma tgħid kitu. Lejna mhux ħanajt, jien mhux ħanajt illi ma tistax tintuża, għax jiena nemmen naħseb, mhux nemmen, jiena naħseb illi jekk hemm entità u vera tixtieq tikkomunika magħna sewwa. M'għandix bżonn dak ir-radio. Apparti, hemm mod għax ġieli smajna stejjer ta' pereżempju Ta' xi ħaġa tikkomunika. deru xi ħaġa ġo television anke mitfi. Allora tajli għaliex fuq VP box, spirit box, whatever, m'għandux jimmanifesta xi kliem jien sempliċement qed ngħid illi ma nemminx bih dak għax sempliċement kull met jagħmel qed jiswipja channels u inti moħħok kif ħajisma' kelma relatata ma' dak li qed issaqsi, inti ħatajt ara smajtux qalli, pereżempju, waqt l-aħħar Ghost Box. Dejt nuża il-Vox jien. Issa l-Vox mhuwiex bħal Spirit Box. Il-Vox dak għandu dizzjonarju. B'ħafna kliem ġo fih. U qed trendim da ma nafx ikkux bl-EMF tal-mobile, ma nafx, m'għandix idea. Dik ta' min naraw eżatt. Nixtieq inkun naf eżattament jien rajt fuq, imma jibda jgħidlek pereżempju. Minnhom beda jgħidilna Johnny, bat nitħaq, ma nafx hekk rajtuhx il-filmat. Bat nitħaq il-mirkot lotlu għalitlu d-diska da, jgħid Johnny. Kien hemm affarijiet li beda jgħidhom bla sens, imma x'ġara. Meta Charles qallutina numru minn 1 sa 3, x'qal? Qal numru bil-Ġermaniż. Issa,
għal numru bil-Ġermanis, jew aħna assoċjajnieh ma' numru bil-Ġermanis. Għaliex? Jien ma nafx nitkellem bil-Ġermanis, imma 1, 2, 3 forse nafna, eins, zwei, drei. It-tlet kelmiet huma tantu ma' osra. Illi inti malajr, jekk għal xi ħaġa oħra flok numru, peress li għadnilu għajdinna numru minn 1 sa 3, għala safra tant ma għalux bil-Malti, ma għalx wieħed, ma għalx 2, ma għalx 2, jew 1, jew 3, bil-Ġermanis. Mux kien il-numru da? Jien naf, eins xqal. Draj għal asnaf. Basti. Naf li għal numru u vera għalu ġifiri, smajtu jgħaj, ma għalli xażel il-Ġermanis. Għaw minn ħajajt forsi l-entita hija Ġermaniża. Il-lost. Oh, ejja, come on. Fimt? Inti temmen dik ta' television. ċini? Li jaraw l-affarijiet fit-television mitfi. Ija. Vera rassja. Jien rajt ritratti. Jien rajt ritratti sajan. Ġo television u hemm ritratti ħafna famużi. Jieħdu ritratt ta' waqt party, ta' birthday, u wara jider television in the background u jider witch. Ġo tieqa l-istess, inti ritratti għajadni kem tellajtu, kem tellaw Marko. Daka minn ġo tieqa li żgur ma kien hemm ħadd wara, ġalla solari Stja ma nafx, jiena diffiċli ta' television, stja ma nafx. Issa, inti ħataj li forsi, u naqbel miegħek jista' jkun paradolja li dik hija tidlika li dik hija ħanajtek logħba tad-dawlu tax-shadows u inti peress li moħħna qiegħed iwajrjat biex naraw familiar faces. Allura qegħdin naraw ħanajtek xi ħaġa li tixbaħ wiċċ. Ma pereżempju dak ir-ritratt li tellajt jiena sewwa jidher li. Ġieli provajt għaddih mill-AI? Le, dak le. Mandi ritratti ieħor li ma nistax nurih il-ħadd. Għax, by the way, aħna, kemm jiena, kemm sajja nongel il-Mirko, tibatunna ħafna. U ħanajdilkom, ibatu ma niddejjaqx, aħna neħdu pjaċir, jekk taraw li forsi domna ma rispondikom, għax ovvjament aħna nkunu xogħol, jiena speċjalment fil-ħodu ma jkolli x-xans noqgħod nara l-mobile speċjalment. Però ibatu ġifieri tiddejqu x'aħna jien min jafni min kellimni diġà, jaf li jiena nkellem il-kulħadd u minix ħanaqtalkom fil-qasir. Jekk tarawni tajtukom fil-qasir sinjal li qiegħed ħażin. Jiġifieri. Hemm ibatu, jien jibatu li ħafna, jien tajx kemm jibatu li ritratti. Ġieli pereżempju jibatu li ritratti sajja nibda. Ġieli batom lilek, tgħidlek biex inhu. Stjat jara. Fimt, reċenti ħadbat li ritratt. Ma nafx kien, bada jimtix taraħem fil-kantoniera, bdejt ngħid kif mhix naraħ. Dust particles. Għas nafx kien hemm minni. Għarajt ngħidulhom imma sorry, x'qed tara, spjega li naqra x'qed tara, forsi jiena mhux qed naraħ. Fimt? Ma ġieli jibatulek ritratti sajan. Pereżempju għandi ritratt jien kieku jtuni permess nurih. Bil-garanzija ritratt li ħadd jiena li Mirko kiteb l-aħjar, ma nafx kiteb eżatt Mirko, l-aħjar ritratt ta' fatat mhux vera, mhux dak l-aħjar. Fajta bħala mistoqsija. Naf. Mhux vera. Kieku taraw dar ritratt li għandi ġol mobile li ma nistax nurih, imbellaħkom. Għax jiena għamilt fucking ġimgħa u għaddejtu minn ġol AI. Mela Kate, spjegala mal-fejn ma tistax turieħ ħalli ma jmurrux jaħsbu. Mela, ma nistax nurieħ għax minn batuli ma jixtieqx illi jiena nurieħ. L-ewwel tax jidru nies oħra fih, stajdu li mhux tagħmel bħalma għamilt inti tiblerja l-oċoħ, ma dan ma ridnix, data jew li blerja tlest ir-ritratt bl-oċoħ. Ma li għalli da sommu għalik. Naħseb riċivejtin ukoll, hemm persuna bejniethom. Eżatt. Dak ma nistax nurieħ dak ir-ritratt, jien laqas nista' ngħid l-istorja, qas nista' ngħid fejn, qas naf min huma n-nies, għax qas qaluli min huma n-nies, għax jien bagħtu ir-ritratt blerjat diġà. Rajta dak ir-ritratt. Dak ir-ritratt għaddejtu minn ġol Photoshop, kabbartu, analizzajtu, rajt id-dawl ta' fuq il-wiċċ, rajt id-dawl fejn jaħbad fuq l-uċuħ ta' quddiem. Għandi ħor iktar stramp minnu. Oh wow, dak huwa ritratt. Għetlek għandi ħor iktar stramp minnu fuq il-mobile ieħor. Għandi wieħed ritratt tal-ostja, jisu Batman, ħadu ritratt da ġola liqi, jisu qabdu xi ħadd u xi ħadd tafa' jisu qabad xi ħadd ċarrat ir-realtà minnu hemm biċċa sewda fuq wara. Letteralment. Ħanajlek, sajan. Hemm ritrattek u hemm ritrattek. Ħanajlek.
hemm ħafna ritratti. Illi sfortunatament peress li n-nies ma jkunux jafu kif taħdem kamera digitali u analog, jasbuhom ritratti ta' vera. Artifacts tal-kamera jkun hemm miljon artifact. Sewa difetti ta' ritratti jkun hemm. Ġifieri joħroġ lajnek iswed fuq. L-lajn iswed kull kulur. Sempliċement ħanajlek jekk naqbad il-kamera hekk ara, hekk. U nħalli l-viewfinder ta' wara biex xemx warajja jien, hekk, u jidħol li raġġ ta' dawl ġo l-viewfinder, x'ħajamil li dawl, l-raġġ ta' dawl, ħajħabbat li mal-prism. Speċjalment ovvjament jekk inti għandek bħal DSLR li hija single lens reflex ikollok bħal prism fin-nofs biex inti dak li qed tara f'għajnejk minn ġo l-viewfinder, inti qed tara dak li qed jara fuq is-sensor, is-sensor kun qiegħed hawn. Jidħollok raġġ ta' dawl. U inti għamillek letteralment fax, jew viola, jew aħdar, jew blu. Tajli għala viola, aħdar, jew blu. Għax inti s-sensor digitali jaħdem dak li jissejja RGB, red, green and blue channels. Għax ħajamil, jekk inti il-kamera tiegħek pereżempju, il-Canon, il-Canon fuq il-magenta, fuq il-viola. Il-Nikon pereżempju iktar fuq il-blu. Fuq il-mobile tiġi sawda. Ma mux xort anke mobile kari, sajan jaħdem bil-sensor u għandek lens. In general, jiena vera xettiku ta' ritratti fej bajnejk ma tara xej u fil-ritratt joħroġ forma ta' artifact. Dak xettiku għall-ostja fuq. Anki jena. Għan, jekk ma tkunx hemm ma tistax. Ma jkun stramp, hekk bħal dali rajt jien anki dak stramp li semma kit. Stramp hija relattiva, sa dak li stramp għalik. Kapaċi raħkejt jgħidlek. Per eżempju, reċenti xaħat beda jorini printed daw ritratti printed. Lilu ma tajtux tort illi jarom strambi. Għax beda jgħidli għallera xħarġ li f'dan il-ritratt. L-ewwel ħaġa li għamilt jien. Mela dan qed jieħu dan ir-ritratt sewwa, background tiegħu iswed tuta. Mela dan naffiċċert illi ħadu b'shutter speed oli ħafna li d-dawl tal-background tiegħu ma laħaqx daħal u rreġistra fuq is-sensor. U tant kien iswed il-background tiegħu illi hu l-figura s-suġġett literalment ġi blended mal-background. U dak kien hemm fax abjad. Vera, ma kienx fax dritt, kien qisu arkata hekk. Illa ħaġa li għamilt. Ovvjament tinsewx li jiena trenjat biex nara daw difetti fuq il-ritratti. Għatlu s-sema tiegħek minn dar ritratt għandek ritratt kwadru. Għatlu hawnhekk għatlu brajt ħafna, għatlu hawnhekk kellek ix-xemx. Għatlu f'dan ir-ritratt, iwa għalli. Ħajja kif indunajt. Għatlu dak il-blat li għandek quddiemek, ġibi kien ġiġpied il-bot minn saqajh, mixaw l-mifquh, letteralment mifquh. Il-kamera ma tafx tara, ma tafx li għandha bniedem qudiema. Sewa. Kamera xogħla huwa li ġiblek ir-ritratt exposed li ma tifqalekx il-highlights u ma tander expose għalekx il-shadows. Allora, ix ħatamel average metering jgħidulu. Issa jekk inti kellu x-xemx fuq li ju għal-kemm ma daħħalx ix-xemx is-sfera tax-xemx ġo ritratt, ir-raġġi xorta dejjin. Mela x'ħaj jiġri? Ir-raġġi ħajmissu mal-lens, mal-coating tal-lens. U dak ħajamillek ghost image. U inti ħatajt, illa, da xinu dal-abjat il-lider. Dika tissejjaħ lens flare. Lens flare. Sewa? Li da bażikament id-dawl jibda jitrevilja minn ġo lenti ħġieġa. Sewa lentija ħġieġa. ħġieġa, skont kemm għand element il-mera, il-lenti. U intom tidu tapprezzaw ħaġa li l-kameras, il-lentijiet tal-kameras, mux kollha konvex, hemm minnhom converging, hemm minnhom xejdulhom Mirko dawk li qegħdin hekk bħalissa. Madonna. Insejt. Imma inti d-dawl jibda jidħol dritt, jibbounsja jagħmel dak li jissejjaħ refraction, mhux reflection, refraction bl-erre. U jmullek hekk, jerġa' jmullek hekk, u jerġa' jmullek hekk. Sakemm jidħol ġo sensor. Anti x'ħaj jiġrilek? Inti ħajjagħmellek ghost image. U ħajoħloqlok flare. Għaliex għax inti l-flare tidħol ġo l-lenti at 45 degrees angle.
tal-lens. Inti jekk ix-xemx qiegħda warajk qatt ma ħajkollok flair. Għaliex għax inti għandek il-lenti tiegħek qed tħares il-qudiem. U light travel in straight lines. Qatt ma ħajamillek hekk id-dawl u jidħol ġewwa sakemm m'hemmx xi ħaġa li tirrifletti għal ġol lenti. Jiġifieri ġieli nara ritratti pereżempju ta' dawn l-orbs, il-famużi orbs. Li ma. Dust particles dak li batlek. Eżatt, dust particles, umdità, nemusa, dowdu fuq il-lens, dowdu fuq il-sensor. Dak kollha peress li qegħdin viċin tal-lenti u viċin tas-sensor, jekk inti qed tixbet kwalunkwe apertura sakemm ma tkunx vera dejqa xi F36, allura x-sharpness għandek qed iġġib to infinity. Dik għal-oġġett ħajikber ħajamel dak li jissejjaħ out of focus effect, il-bokeh, kelma teknika. Allura inti nemusa Tiġi tidher sawa. tiġi tidher daqshekk, boċċa, letteralment boċċa. In-nies daw l-affarijiet ma jafuhomx. Mela. Ara bħal dik, Sajan, bħal dik naqbel ħafna ma' Mirkon ngħidlu. Dak li għalik huwa stramp, għalija mhuwiex stramp, imma mbagħad kif tispjega li tara wiċċ jew figura ta' persuna li di ma kienx qed hemmhekk. U daħan ngħidlek. Paredolja. Imma meta inti għandek wiċċ bl-imnieħer, bl-għajnej, bix-xar, tara l-widnej, tara l-ħalq, tara l-geddum. Alla, taf kemm semmejt kombinazzjonijiet biex ikollok paredolja ta' dik il-mod. Dak ma ddejtux mill-AI. Le, dak ma ddejtux mill-AI. Ma meta tajt taddih mill-AI? X'ħajtik l-AI? Biex toħroġ iktar id-dettalji u hekk. Le, mbarat Sajan. L-AI, mela, għax kultant nis li jaħsbu, su fantasija saj Miami, li tista' tiżżumi għall-infinit. L-AI ħajamel interpretation. Interpretation, waħed. Ġifieri, daw, Le, jinġi nipprova naddih minn ġo AI biex narek noħroġ iktar dettalji ta' għal xejn, tagħmel ħażin. Photoshop. Tagħmel ħażin ħafna Sajan, għax il-probabilità li l-AI qed jivvintaħ id-dettall. Ejwa, le, naf, ġast nipprova nagħmel sens ta' xi jkun hemm, fimta, għal dak il-ħin. Ara, mhux sessa naħseb diħa tibqa' għal dejjem ritratti, jekk inti għandek ritratt u dan ritratt għandu 10,000 pixel fih. M'hemmx beyond those 10,000 pixels. Eżatt. Tista' tagħmel dik li tissejjaħ. Ix-xarpin ħnaru. Le, tista' tagħmel dik li tissejjaħ interpolation. Imma interpolation x'ħa tagħmel il-computer, x'ħa jagħmel x'illum anke kamera saru jagħmluhom. Il-kamera set pixel level ħa taqbadlek il-pixel. Ħa tikkalkola lek il-pixels ta' madwara. Tħodlok average tagħha. Ħadd average tagħha. U ħadd dubblikahomlok, allura inti jekk għandek 4 megapixels photo, ta' fit-tellaħħulek 8, 9. Sewa? Imma qatt kif qed jgħid Mirko minn 10,000 pixels qatt ma ħajġu 20. Għax il-komplement ta' 10 l-oħra li żidlek il-computer, kull ma millek huwa interpolation. Le, jien nagħmlu naqra ix-xarpin jaħnaqra niktublu b'xi. Jien hekk għamel dak ir-ritratt li qed ngħidilkom li għandi jiena li huwa sissa l-aqwa ritratt li qatt rajt lokali. Sewwa? Jien għaddejtu minn ġol Photoshop, ġifieri enhansjajtu dak żidlu d-dawl. Istifraq qatt nagħmelek jiena. Tal-bliħ, ngħidlek. Jekk kien hija l-istorja li ġiet miegħu dar-ritratt li daw tnejn minn nies kienu weħedhom ġu dan il-post, li ma nistax insemmi. Dik il-fakap li ċertu affarijiet tassumi li minn dak l-informazzjoni tajba. Dejjem, Mirko, dejjem. Ġieli kun hemm min jipprova jitni. Jien ma nemminx li dan huwa każ li fej provaw Ma naħsibx. taw l-informazzjoni kollha li kellhom, ma jfissirx l-informazzjoni kollha li kellhom kienet tajba. Ħanna laba tal-avukat tax-xitan, Mirko, wara taqbilx miegħi. Jekk jien rrid nitħaq bik. X'interessant li norik dan ir-ritratt u ħaniġi noqgħod ngħidlek torih il-ħadd biex nimpressjona lilek. Ma tintlaqas biss taf min jien. Ekku, le. Għaddi oħra. Jien ma nafx minn batu li da ritratt. Mhux hekk. Allora da, li, wara impressjonajtni, thank you, proset, bravo. Imma, allora, jekk dan affejkjat dan ir-ritratt, what's the use li batu li biex qed jgħid li torih il-ħadd? Fimt? Għal aktar nemnu. L-ironija, niftakar issa għandi storja oħra ġo dak il-post. Semmix il-post.
L-ironija, dik jessit niftakar minn. Di storja oħra. Aħna per eżempju din hija xi ħaġa oħra li xtaqt ngħid, illi aħna anke fuq Kuntat Jufu Malta jinġi li nirċievi ħafna rapporti. U jien ovvjament dejjem l-ewwel mistoqsija. Nista' ntellaw? Iva. Tit nittegjak le ta' please omni anonimu. All right. Qatt ma ttegjajt il-ħadd jekk ma jtinix il-permess u qatt ma tellajt xi ħaġa jekk ma jtinix il-permess. Fimt? Ma kien hemm xi ħadd kien talabna l-flus ukoll. U jomma fimni. Għasad biex nħukom biex intikom il-flus. Ma sajan da ħanajlek jinġi li nibda nara kommenti per eżempju tal-Ghost Hunts ġieli jkun hemm ġieli l-maġġoranza jkunu kommenti pożittivi. Meta ngħidu pożittivi guys, mhux qed ngħidulkom tgħidulna proset ta' thank you tal-li tgħidulna proset, ma jiena nħu pjaċir meta bniedem jiġi jibgħat li imma sma ħansaqsik ħaġa. Imma kif meta tagħmlu hekk nħu pjaċir bihom għaċ-challenging. U tinnotaw li meta nirrispondi anke Mirko, nirrispondi jekk. U nirrispondi b'rispett li isma' jgħat ngħidlek l-opinjoni tiegħi x'naħseb għallu, qed għandna x'kont hemm. Sewwa? Imma mbagħad ġieli tara nies li mhux qed ngħidlek li ma tiċċajtax, mhux qed ngħidlek ma tiċċaj, ma tipprova tirradikola, titrolja l-kelma propja, titroll. Erba' fuq tat-Times. Vera kienu bla sensu banali. U dawn kunu l-istess nies b'rispett kollu lihom illi għandhom twemmin reliġjuż u jmorru lek il-qoddies u jagħmlu ħafna minn dal-affarijiet u jekk meta jinqala xi ħaġa f'Malta, xi ħadd ikun għamel xi ħaġa minħabba bullying, jqogħdu jgħidux il-bullying u msieken, imma huma ħalli jgħiru lil namġienen għax intom drogati. Jien hemmhekk ma ċċettajtix. Jien ma ċċettajtix u kkummentajt fuq tat-Times. Meta li qalu li għax intom toħolmu, ejwa, kulħadd joħlom, li intom timmaġinaw, kulħadd jimmaġina, anke l-kelba timmaġina. Ma li tiġi tgħidli li jiena miġnun. Jew inkella li jien nieħu drogi, fuck you, qed ngħidilkom on life, fuck you. L-unika li jieħu drogi u jien. All right, Nista' nassigurakom, ġifieri nista' l-familja u hekk nisa rajt imma l-unika persuna li kienu jieħu drogi huwa jien. U taf x'inhi l-ironija li ħafna mill-affarijiet li ra kien straight. Eżatt. Dik oħra wkoll. U mhux jiena qatt ma ninduna bihom. Le, ma jien dik li ma naċċettax, sajan, li dej put a blanket statement. Sewwa, l-għonet konna sittirruħ. Sittirruħ li jena ħafna minnhom vera nissew minnu, vera nħobbhom. Ħanajdu 10 minnis minnhom nafhom u nafhom sewwa u aħna Charles il-Koni. Sirna nsejħulhom il-core group u nsellmilhom kollha minnaw, kollha kemm huma Charles, kollha Rose, Antea, kollha naħu pjaċir magħhom nista' vera tal-ġen. Ryan, per eżempju, Damien, kollha. Kollha, nista' vera. U nafx nisuma naf ħadd minnhom laqat ħad drogi, sa fejn naf jien. Laqat kessaħna jew għamilna xi ħaġa ħażina. Dejjem ħadna garbage back magħna biex jekk ftaħna fl-ixkun ilma mhux ħallejneħ warajna ħadneħ magħna. Jiġifieri li tiġu tgħidulna li jkun hemm min jgħidilna intom imġienen u intom drogati, le fuck you. Ma ċettaħiex. Hemmhekk noqmos jien hemmhekk intellaq rown. Ja, għandkom raġun, fam, jena l-unika persona li huwa user huwa jena, ġifiri, mill-dawk is-sitterru, ġifiri nista' nassigurakom jena ma. Ma irrelevanti sajan. Ejja, mhux hekk. Le, mhux il-punt. Mhux il-punt. Le, ma fis-sens in-nies li jkun hemm kollha nies minnhom nies ta' skwala wkoll. Sajan għax inti tajta user u mhux user. Alla, mux kulħadd fil-festa jixrob. Mux pejjeb, po. Mux kulħadd, fil-sens daw. Sfortunatament. Taħħom tajjeb, u taħħat teħor ħazin. Oka, fil-sens kif qal kif sens reliġjuż. Mela jekk Madonna bkiet id-dem miraklu. Automatikament. U għax tara xi ħaġa miġnun. Dal-aħħar vera sirt nara nies li eżempju jgħidu li grazzi għax kemm konna mal-min ħażin qabel u hekk. Fis-sens napprezza wkoll, però mhux eżattament mal-min ħażin, iktar ġiet twistjata għal fini ta' min kienet imexxi l-affarijiet dak iż-żmien. Jien taf x'ħanajt ukoll miegħek dili għadha kemet aħna maħniex noħolqu kalt, aħna maħniex noħolqu. Maħniex
qegħdin ngħidulkom li temnu dak li qegħdin nitkellmu fuq aħna. Mhux ġej UFO Jesus. Eżatt, maħniex xi UFO Jesus jew xi dak hawn kien hemm dik is-setta. Insejt x'kien jisemma dak li kienu x'kien jisemma. Tal-kometa. Tal-kometa. Aħna maħniex nippruvaw noħolqu kalt, aħna ħajlek aħna nassigurakom li nagħmluha vera għax inħobbu is-suġġett u għax irridu niltaqgħu man-nies u nisimgħu l-istejjer tagħkom. Kieku maqbadni ġdid tas-CE5. Vera, minn doqbadna namlu, vera tħalt fija li s-ħagġa u ekku skoprejt l-oriġini taħħa u kollox. U vera, mux aħna bissu naprattikaw, naprattikaw ma d-dinja kollha. Għaw niprattikaħħa wahdu, per eżempju. Jien niprattikaw wahdi, ma nistax nifhem. Eżempju, darbtej rajt ħaġa jisa tiflaxja, ma jisa kif taqbad tibda tgħid ma ġenajta dik jew jinnaf. Sakemm dor tisneraj dal-flash jew xi ħaġa. Qed tisaqsu meta ħajkun hemm CE5 oħra. Qed tisaqsu ili ħafna. Jien nixtieq nagħmel waħda ili ngħidlek kif. Ma dawn il-ġurnata stja. Aħna reċenti għadna kemm għamilna CE5 imma bejn il-core group xtaqt nagħmel grupp żgħir ta' 10 minn nies dawk li jkunu dejjem ħanajtek magħna. U għamilniha kienet ħadna pjaċir, ġifi ma rajna xejn, sfortunatament ma rajna xejn. Pero another public CE5, qabel ma jinbidel it-temp, ma naħsibx li nippjanaħħa. Għax, ħanajdilkom, miex wertit għax-xogħol li nieħdu biex norganizzawa u jien nieħu xeba equipment miegħi, u ġifieri jekk noqgħod inqis. Inti l-iktar ġib equipment. Fimt, tipo nimla l-karozza nniżżel is-sits ta' wara biex nitfa' mejda, nitfa' siġġijiet, nieħu siġġijiet spare. Ġakketta spera xi ma naħsibx għalija biss, jiena dejjem bil-ġakketta sper fil-karozza, ġifieri, insomma, karozza jiena minn kollox fiha fuq wara. Jien għandi id-disiketta l-karozza. Per eżempju, mhix wertet illi jiena noqgħod nagħmel il-post biex imbagħad għax jiena intom tgħidu lil Alla kemm tieħu xogħol mela biex tagħmel il-post. Hija ma n-nies kulħadd jibgħatlek. Isma' fix ħin. U nixtieq ngħidilhom in-nies, please talmu waqraw, għax meta nagħmel poster u nagħmel bid-dettalji b'kollox u bil-mappa tal-Google Maps u xorta taħt il-post eżatt in-nies isaqsuni fix ħin. Ġieli jkolli abtit naqbad l-screenshot tal-ħin, nagħmluhlu daqshekk u ngħidlu ħa. Madonna, qas jaqraw in-nies. Ma qas temnu. Kemm ikun hemm xogħol. U dan mhux bniedem wieħed jibgħatlek daw jibgħatulek 20 bniedem. U inti tittara, imma dak irrispondejt użom. Fimt, ġieli jkun hemm dak il-ħafna jgħidu jiena loose ends. Għastejn nixtieq vera nagħmel waħda matul il-ġurnata. Ija, ħna nagħmluha matul il-ġurnata wkoll. Imma. Għax rajthom jagħmluha matul il-ġurnata, vera fucking jidru taħdem. Jiena tisaqsu. Il-location forsi problema ta' matul il-ġurnata biex issib xi kien daqsxejn iżolatu. Dik. Għax sfortunatament dik oħra. Meta fis-sajf nagħmlu CE5, kun hemm balla nies bil-barbecues u xorta naraw, mela. L-aħħar pereżempju waħda li konna minna miġra l-ferħa li kien hemm ma nafx kemm 62 people għandekun kien hemm. Kien hemm barbecue ftit il-bot minna bil-speakers daqs-dinja. Bid-dawl tal-kulur. Hemm dawl tal-kulur ġifieri u xorta rajna. Imma dawn huma affarijiet li tipo sakemm ma jkollniex post fejn ngħidu isma' dan ċert il ħammuru ħansibu vojt. Fimt, illum ma tantx għadek tmur Malta u ssibu vojt. Illum anke jekk tmur illa taħt l-art ukoll tara nies ġejna. Qed isaqsuni ħafna ma meta ħanamlu għas-CE5 li. Ejwa anke isaqsuni. Ara, ma tkomx għalfejn issaqsu. Post ħataraw u ħanixxerjaħħa u ħanamel poster bid-dettalji bid-dettalji kollha hemmhekk ħajkunu, ġifieri naħseb issa drajtuni kif jien. Ħanibdew norganizzaw ukoll ghost hunts dal-waqt. Ija. Ħanibdew nippruvaw naqdu gruppi żgħar għax żgħar. Setta man nies bil-grupp kollox għax ġifieri jkollna 3 guests jew 4 guests maximum u nkunu jiena Mirko Analis pereżempju u inti pereżempju jekk tiġi. Sissa minna t-telet waħda. It-tleta li huma kienu tajbin. Dawk li nirrekordjaw ma' guests li huma aħna nitkellmu għalma l-pubbliku. Naf, imma ngħid li s'issa minna 3. 3, eżattament. Ma guests ħanajdulhom hekk. Eżatt, famużi.
Li jafu minn nies. Sissa minna l-ewwel waħda. Kien nixtieqna Joseph Kalleja. ħafna kien. Ejja ġu, tiġi waħda ghost ħadd wara. Kien. Hemm ħafna nies li nixtieq. Pereżempju Mark Doneo naf l-pjanata dik looking forward ħafna li Malara Darmanin. Mark Donio kellna nħassru 3 darbiet minn darbiet, ħabbatem. ma. Kull darba li nagħmlu miegħu jew Harry jew fucking xita lil. Jew rieħ dak ir-reħ kollu. Għandi dak l-inkwatru hemm id-dar nixtiequ jiffer magħhu. Ġifieri għandna pjanati ghost hunts oħrajn. Issa meta ħanajt xi ħaġa fuq il-kelma ghost hunts, aħna meta nużaw il-kelma ghost hunts, għax ovvjament hija l-kelma li n-nies jifhmuha. Eżatt. Maħna we're not hunting ghosts. Ejja. Sewa. U napprezza l-nies jgħidulna għodu attenti, ovvja, u għodu attenti. Tipo aħna li namluħ b'rispett. Mhux hekk. Fimt? Namluħ b'rispett u namluħ għal fini ta' kurzita, riċerka, jinnaf. Jena ġimma l-oħra bdejt nagħmel il-Ouija board ma' xi ħadd u qed li jekk taħdem immor qudiesa kuljum. Dik ma nagħmilix pereżempju. Ma ħadmitx. Aw mistoqsija. Għalfej taħsbu li hemm ħafna stejjer ta' erwieħ farmhouses għawdex. Vera. Saqsejta miljon Issa di saqsunu ħafna nies biex nagħmlu waħda ġo farmhouse għawdex. Il-fakab taħħajja li ma nafx minn ħajjaċċetta li immorru fil-farmhouse tiegħu Ngħidha del-kelma. Jekk tafu xi ħadd. Jekk hawn xi ħadd. Lest, eżatt, ejwa. Lest li jgħidilna isma' għandi dan il-post illi huwa ħanajdulu haunted. U tixtieqna niġu u nagħmlu investigazzjoni u tina permess li nirrekordjawha, anki jekk ma niġux u nirrekordjawha, anki għal fini tagħna personali mbagħad ħalli niġu hawnhekk u niddiskutu x'ġara u x'ma ġarax mingħajr ma nagħtu dettalji tal-post. Dik il-fakab tagħha li jekk ikonna data miġbura li ma nistgħux naqsmuha titlef naqas xejn kredibilità wkoll. Ukoll. Ħafna nies qed tisaqsuni biex nagħmel second part ma' Frida wkoll. Lagara. Forsi nagħmluha. Dika tal-farmhouses għawdex. Dika Frida ta' post fejn ġbidna dak il-UFO. Jiena u Melkim konna ħazzabbar. Dik interessanti. Jekk kituna permessu mmorru. U għaw il-tim ta' bejsa għajna għalulkom jiġu ma' ghost hunt. Dejjem mela dawka ġejjen żgur. Proset guys. Proset ejwa. Proset. Għat jitnejja kellu. Segwu kemm huwa attur tajjeb il-pukka mnejjek. Baqalu l-ewwel ta' Frida. Attur ħallek mill-podcast pukka ta' ħallek mill-podcast. Murattur. Skużani guys, il-ħadd li ġej mhux ħankun magħkom. Bike ride. Ejwa, għax kien ma kellek tagħmel tal-ara. Mela. Tal-ara kienet interessanti. Isma' ħanajt xi ħaġa fuq tal-farmhouses taw, għax ħansemmi xi ħaġa li qatt ma semmejta fil-podcast. Jew ma nafx hekk qaċċat ta' xi ntajt tant ngħid snitellerita, waqasna fekkattiex. Jien kont għaddejt minn esperjenza stramba ħafna il-ġo farmhouse. Għawdex. Ma nafx hekk għatta xi darba mirko, jew ma niftakarx. Għax għas jizdess ma nafek. Minix ċert jimma jista' jkun xi darba semmejta. Jista' jkun xi darba semmejta? Darba kont qiegħed ġo farmhouse, għawdex, mhux ħansemmi l-post ovvjament, insomma nista' nsemmi, nadur. Mhux ħansemmi l-farmhouse li qas niftakarx kien jisimha. U dan iftakar konna jiena l-familja tiegħi jiġifieri u kelli l-qattus dak iż-żmien l-qattus li kelli qabel li sfortunatament mietli. Blade. Dak iż-żmien kellu 6 xhur, ġifieri kien għadu prattikament kietin. Ma kien kietin minn dejjem kien kietin naqa' imdaqqas. Tajli għaliex qed ngħidha d-dettall, ġejbiha. U dana kienu telgħu il-kunjat u l-kunjata magħna. U dak iż-żmien kont għadni nixrob jien u niftakar konna xtrajna keg Heineken kbira u xrobnija fejn il-pool. Għaxa kemm qegħdin nixorbu, il-mara u t-tifla u l-kunjata qegħdin fejn il-pool, maħniex nista' storbi u aħna ma noqogħdux ġifieri xi għajjat u twerżiq jew xi mużika għolja, ġastina u l-kunjata għedin nitkellmu u l-kunjata u l-mara u t-tifla dak iż-żmien kienet għadha żgħira jilagħbu fil-pool. U dan nisimgħu, by the way, din il-farmhouse kienet ġo Sqaq.
U dan l-isqaq ma kienx hemm dik it-tarġa ta' barra ta' qudiem il-bib ngħidilha jien. U l-bibin kienu kollha flash mal-ħajt. Għaliex qed ngħid d-dettall. U da qegħdin nixorbu, niftakar, għadajn il-pool u nisimgħu il-bib xi ħadd trid jaqalgħu bit-tiżbit. Ħaġa li għamilna ħarisna li xulxin ġara, l ħaġa li għadġa moħħi jena maħniex namlu storbju, għatti poġġi xi ħadd isikkitna. Plas laqas kienu xi satejta fil-ħodu, da kienu xi 8 ta' flaxija. U mxejt il-korritur kollu tittaqbad taksi biex tasal sal-bib ta' barra. U mar ftaħt il-bib. U ma sibt il-ħadd qudiem il-bib, ħarist barra. Ma kienx hemm fejn tistaħbax dan il-bibin kollha flax mal-ħajt. Ma kienx hemm din l-istepjatura. Tħalt lura għattilhom, memħat għattilhom żgur il-bib kien, iwa tal-bib. Bib aħmar. Mur naf. Arġajna għadin nixorbu u narġaw nisimaw bum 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 għadna tisbit tal-ġenna ġifieri. Jina ħriġt isni r-rabjat u narġa niftaħu minn ara l-ħadd. It-telet darba, mbagħad ovvjament beda jaħdem il-Heineken. Għatlu l-konjatu għatlu s-salosti, għatlu s-sala ħanoqtaw, għatlu kif ħabbat għatlu ħaniftaħ. Raġa ħabbat, jien kont naw mirko ġifieri il-bot, ġiex metri, 3 metri il-bot mill-bib. Niftaħ il-bib u jarġa ma jkun hemm ħadd. U tiġa bdiet tixalli dik il-bozza l-Spider Senses. U għaddiet, u daxrobni għad il-keg insomma tnejli aħna sirna duħħan, u tħanna norridu. Lada fil-ħodu, niftakar, qomt jien, ma sibt il-ħadd, nżilt isfel, għattus nizel mija jisfel, ma rajt il-ħadd, u nara karta bajda jek mal-handles tal-kabor ta' ċina, namelek, u nara nota. Il-mara kitbit li aħna edin is-suq jew fil-lastrina għalet, għatajlek aħna jena u inti aħna, jena u inti u Mirko aħna u koll. Jena għat, orrajt aħna, għat ħanamel breakfast. U bat namel breakfast, u naf li kien hemm il-qattus ħdejja u dak kif ixhom li kell kien jitla fuq il-mejda. Namel il-breakfast u f'da waħda dal-qattus ma rajtux iktar. Jena għadda xkien, tipo, mux s-soltu tijaw. U kif l-estajt il-breakfast uqbat ħanaqbat niekol, jixal il-xaft li jagħti għal ġok ma marta s-sodda ta' fuq. U kif rajtu jixal il-xaft namelek jienat, rajt għatmela nizel il-kunjatu jien, xienat ġo moħħi. Għatmela aħna tfisser it-tiflaw il-kunjata. Kunjatu għaduri għed fuq. Għattabli kien daħna bħali, għattu nizel. U da ma nizel ħadd, tad-daw l-intefa, wara ftit raġa xal, jinatt, warajt il-kunjatu. Stat għandajt najt, għattus fejnu. U naqatu ndur, blejt najt il-għattus, insomma, tlajt it-taraċ. U fl-ewwel indana, mux fl-ewwel indana, sorry, kif titlat taraċ u tiġi fit-tini solar, niftakar kien hemm mejda tar-ratan, tal-ratan xejdulu għaw, qasab. Imma din il-mejda ma kienitx ġast il-wiċċ, kienet ovali din il-mejda. U kienet tibqa' niżla s'isfel. Ġifieri daqshekk ċentimetru l-bot mill-art, qoli mill-art, dawra mejt. Jiena nfittex il-qattus, ma stajtx insibu dal-ostja qattus. Xew daħli ġifieri. Minnhom nisimgħu. Jagħmel ħoss, inħaresek taħt il-mejda wara xi kwarta naqgħu ndur ta' konti ġed nippanikjat il-mara toqtonni jekk ngħidilha. Alla ma sibtux, vera kienet farmhouse daqs dinja, għax ma nafx kemm kella ġifirik ma marta s-sodda. U hekk. Kienet tippanikja kien. Għada nara kobba suf. Ħierġa minn taħt dik il-gjeb daqsiek tal-mejda. Kif ollejt il-mejda nsib il-qattus. Jiena bdejt ngħid, alla da kif jista' jkun daħal hemm taħt minn daqsiek. Vera li kellu 6 xhur. Ma għattus, mux xiwerdien, kollok minn 2 ċentimetru. Jisu xaħat tolla l-mejda. Emmek ta' d-dirasu jgħaddi, eh? Le, ma, għalla minn daqsek minn ċentimetru. Ijo, mux jekka fjef minn ċentimetru, mux ħajaddi emmek ta' d-dirasu jgħaddi. Għaniftakar nżil tisfel, u għattessa li għatħan ċempel il-mara. ċempelt il-mara għattara kjer, għattara fej għedin. Essu għaltli, ju fej għalet, għattara minn għedin. Għattli mux aħna, għattara aħna min. Għatli jena missiri u mew it-tifla. Taġwin qiegħed waħdija hawnhekk. Għatli iwa, għatli inti u blejt. Għat ma nagħmilx għal id-dawl. Min tefar qattus taħt il-mejda. Mhux ħassi. Jien ma rajt xejn, imma di kienet esperjenza
Illi baqgħet hekk, ġifieri, u minn dik għallaw qatt ma morna ġo farmhouse iktar ta' ġewdex. Dik naqas tramba tal-mejda. Dik l-iktar waħda x'tad-dawl, u rajtejja tajmer, Sensor, alla forsi. jew alla kienet xalet bozza Bis-sensor waħda. ġifieri, kienet jew titfaqqa. Le, sa fejna fim ma kienx hemm sensors. Ma nafx naqas tramba, ostja. Interessanti. Le, ara, li kien hemm stramp mhux tad-dawl. Tad-dawl semmejta xi hija dettall. Imma wkoll stramba, imma l-iktar ħaġa stramba tal-qattus kif daħal taħt il-mejda. Dik, u ta' teħbita ma tistax. Wow, dembu Christmas tree hekk, ġifieri. Ostja. Mwerwer kien. Taf minn għandu storja tajba ta' farmhouse, Gaetano l-ħajjat. Għandu storja tal-ostja. Għax biex jaxaq l-ostja kienu grupp. U l-istess xaħat bida jħabtilhom mal-bib u xinu marru jittawlu ma jisibu l-ħadd. Jien għandi 3 stejjer tal-farmhouses għalhom lin-nies. Ovvjament, kituni permess ngħidhom, nista' ngħidhom jew jekk iridu jiġu Jiġu jirrakkuntawa. eżattament. Fimt? Imma per eżempju, waħda mill-istejjer illi smajt illi l-kelb għamma l-lejl jimbaħ ħares lej barra fejn il-pool min kien ħares barra u jara tifla fejn il-pool. Umbat skoprew li kien hemm xi accident darba ġo pool. Involuta xi tifla barranija. Darboħra għalli l-ħabib tiegħi, nsellimlu minn hawn Noel, għalli li kienu qegħdin nsejt fej għalli l-post. Għalli li bdew jisimaw isu vibration qawwija mbagħad f'daqqa waħda isu terremot ġo din il-farmhouse. Mhux qed ngħidha kollha l-istorja. U storja oħra ġifieri li jaraw tkun tifla ħdejn is-sodda meta kienu reqdin u jara tifla ħdejn is-sodda. Ostja, nasib tismajt. Ġeri, ma nafx għalfejn ġo l-farmhouses għawdex, ma nafx. Għandi żewġ tistejjer strambi ġodda li qatt ma smajt bħalhom ikunu reqdin u das li kieku jisu jinnaf jew għax aeroplan jew xi ħaġa storju kbir. Da hekk li. Mux ġdida ma dika kien għallin anka Joseph Kalleja. Lele differenti ġisti. Li tal-istorbju kbir ġi kienu għadhom zarħuħ, kien għadu baby riqet fil-solar. Ejwa, tassew. Semaw Ejwa. esplozjoni. Isa esplozjoni. Talaw Mela tlieta, kien għandna għadu riqet, tlieta. kien hemm xej. Għandna dak tlieta ma nabta Joseph. Ġifieri, u għandi tnej li ma nafx jekk xejn li nabdak xi. Wieħed minnhom battilkom ritratt xarjajtu magħkom, jiġifieri. L-oħra għalt li l-entità, insomma, tiġi fej sodda tagħha u tkellema. Ġifieri dawk ġodda għalija dis-sena. Mela, għaw Lawrence Bontempo. Nsemmu Il-king tagħna dak. U Kevin għalenna l-annimali sensittivi. Kevin. Falson. Mela. Ovvja li sensittivi. Ħatfalu. Għan saqsik ħagġa Kate, di saqsi jenna xaħat il-bira jidirli. Għalix radiation meter għal-waqt il-ghost hunts? Hemm ħafna ghost hunters illi jużawh. Tinsiex Mirko, jiena ma nużax dawk l-odda għax jiena naħseb illi huma tajbin għal ghost hunts. Jew għax hemm xi regola li tittuża lilhom. Jien li qed nagħmel qed nipprova. Nara x'jagħmel ħaddieħor. U qegħdin nikkopjaw x'qegħdin jagħmel ħaddieħor biex aħna naraw x'inhu vera, x'mhuwiex vera, u jekk nistgħux nirreplikaw dak illi pereżempju jagħmel ħaddieħor. Fimt? Pereżempju, jiena nsegwi ħafna ghost hunt channels, speċjalment Amerikani. Wieħed minnhom qed nipprova niftakar x'ismu huwa impressive, ġifieri ċ-channel tagħhom. Huwa impressive, issa ngħidilkom x'ismu għax inżejt. Semmejtu ta' kemm il-darba fil-podcast. Daw l-affarijiet li rajt fuq iċ-channel tagħhom tgħidli fake, ma nafx. Ta' dawk it-tnej għadhom żgħar. Issa m'għadhomx flimkien, issa separaw iċ-channel. Naħseb li Wieħed għandu tiegħu Mindseat TV, sorry, Mindseat TV. ħajkolli ngħidlek li nafx. Miss questionable daw. Għax batna raħħom kont battom li inti. Ħanajlek sa. Fakjaw video wieħed miegħi dawk għax ximdejt nara. Tal-ċawla tal-vjala tal-dem. Le. Għax jiena lija dak huwa fake. Ta' dak il-bibi. L-ostja le ta' jien ma narax fake ta' dak il. Dak l-ostja.
Daw jużaw ħafna għodda, issa xi ħaġa oħra li nixtieq ngħid. Nixtiequ nixtru apparat. Hemm apparat iktar li nixtiequ nixtru, speċjalment hemm biċċa apparat jgħidula Snow Pyramid. Sfortunatament tiswa naqra flus mhux ħażin. Ħanamlu wiċċna. Jekk hawn xi ħadd jixtieq jisponsorjana. Eżattament, iva. Nixtruha, nkun nistgħu nagħmlu iktar ghost hunts naqra iktar bis-sens. Għax nixtieq vera nixtriha dik. Dika vera nixtieq nixtriha tiswa xi 300 euro. X'tagħmel dal-apparat? Di bażikament x'tajdlix hemm ġo fiha Mirko. Tajdlix hemm ġo fiha. Daw l-apparat huwa kollu. Ma nafx hekk mhix gimmicks. Rajt li għamilt il-bieraħ. Jiena lija dawn huma kollha toys sissa. Sewwa. Di bażikament hija biċċa forma ta' piramida, għandha biċċa perspex trasparenti fil-punta tal-piramida, fil-triangle tagħha, u għandha 3 bozots, ħamra, ħadra u blu. Hemm varjazzjoni ta' kuluri skont id-ditta u skont is-supplier. Għadi bażikament inti tpoġġiha x'imkien u minflok tinsaqsu bħal taf kif nagħmel is-soltu jien nħoss niskomdu nsaqsihom dawk il-mistoqsijiet imma irridu nsaqsuhom. Għaw xaħat tiret jgħid xi ħaġa għalla dejjem l-istess diska, fimt? Issa, jiena jekk għandi xi ħaġa li tista' timmarka li iva li jew forsi bħal din il-piramida tixal aħmar tfisser no, tixal aħdar tfisser yes u tixal blu tfisser maybe, sewwa forsi. Nkunu nistgħu nsaqsu aktar mistoqsijiet u forsi nirċievu lura risposti ta' iva jew le. Dika hemm apparat ieħor li qabel dik il-piramida minn fejn ma dik il-biċċa tax-xogħol. Jien ma nemminix ta' ġifieri li imma hemm dal-apparat u kwajt irħas minnha. L-apparat tal-ghost hunts kollu li kollu expensive. Li rajt jiena hekk kwadru u jimmarkarek jew lem jew la. Jista' jkun hemm ħafna varjazzjonijiet. Nista' nassigurak il-components ta' ġewwa huma kollha l-istess. L-istess. Il-plastik ta' barra huwa differenti, għabli 3D printed jinnaf forum. Però pereżempju kieku nkunu qegħdin x'imkien, għax jiena rajt ħafna filmati jużaw għadi. Da ma taraħ jixtixal. Fl-ebda ħin sija ma tixalx. Rajt filmati pereżempju jgħidlu għaw xatt hawnhekk tixal aħdar. La. Ila sija. Aspett ħatħalqa di issa f'daqqa waħda. Kif eżatt għaw saqsejt mistoqsija tajli kombinazzjoni, jarajt, imma jekk ħansaqsik 20 mistoqsija. U minn 20 nirrispondejt 18 darba. Fimt u tagħmel sens ir-risposta. Il-fenomenu mhux lokal. Dik il-problema ostjali, jemen. Dik Eva sajan, fej l-ostja taf, fis-sens. L-unika ħaġa. Ija il-postijiet li vera jkun lokal il-fenomenu. Ikunu l-iktar postijiet radioattivi li għandna u Malta. Ejja, esempio, il-post l-aħħar wieħed li morna. Radioattiv. Ir-radiation meter. Meta jimmarka 10 darbiet iktar minn normali. Kemm tal-iktar 7.77, no? 0.78. Ija, dawk. Almenu, fis-sensi ta' jkun tal-ektar u kien off kamera, ma dak li rajt. Taf xrid ngħidlek Mirko u di tajjeb li n-nies jaraw il-ghost hunt l-aħħar wieħed għax dina dettal interessanti. Minnhom il-kamera tiegħek qatt m'għamlitha. Minnhom il-kamera tiegħek glitchjat. Għamlet hekk, ġiex linji. Indunajt? Le ma ndunajt, però ħankun onest, dik mhix l-aqwa kamera fid-dinja, però vera fucking komda biex naħdem biha. Alright. Imma f'sija kemm domna? Kemm dam il-filmat? Ara, footage naħseb kelli sija u nofs kollox. F'sija u nofs ma glitchjatx darba li f'dak il-ħin glitchjat u l-equipment iġġennen, l-erba li Anka, minnhom anka l-audio, fil-fatt Ejwa, krajtak. li daq il-meter pop għata sound mill-sound. Saħna, again, ma ħanix ngħidu li dan huwa fenomenu paranormali, jista' jkun fenomenu ambientali. Kelkom l-iktar attività ġena l-post li huwa l-iktar radioattiv. Sawa. Li huwa? L-iktar post li kontu ġo fih li kien radioattiv. Hemm taħt il-bridge. Eżattament, issa mela jien it-teorija x'inhi tiegħi. It-teorija tiegħi li
L-iktar postijiet li huma radioattivi hemm ċans li jkollok esperjenza paranormali, speċjalment il-grigenti u l-qammieħ. Imma jista' jkun li l-radioactivity li hemm hija ġejja jinnaf pereżempju. Kien hemm l-ilma. Hija għabdejna nsemmuha da. L-ilma huwa jiena qabel ma rajt il-filmati ġifieri wetlu l-Mirko. Għalli allura għalli Mirko, għalli bl-ilma, għalli ma dak. L-ilma jiddepozita il-radium fil-post, ġifieri ġo soil. Issa, l-iktar postijiet li għanna radioattivi għaw Malta huma l-qammieħ u l-grigenti. Mela l-qammieħ u l-grigenti għandi l-iktar set ta' esperjenzi ta' UFOs. Fil-verità, għax għandek il-ġuża mifsud, għanna storja ta' David Patch, ta' Habib Jorġawiti, għandi Mizibilju stejjer il-qammieħ. Ġir dawk l-iktar ġiġ postijiet li għandi. Imma jista' jkun dik ir-radioactivity li qed tgħid inti. Tiġbed Li nemmen li ovvjament ta' aħna nafu li huwa attirat għalih. Imma jista' jkun li minflok qed tattira xi ħaġa qed tinfluwenza l-moħħ tal-bniedem biex jara. Issa mbagħad orrajt, inti ħatajli tgħidli minn allura kif fenomenu jinqabad fil-kamera jekk inti qed taraħ ġo moħħok. U hemmhekk ngħidlek għandek raġun. Kif jaraw herba minn nies l-istess. Ma dik għaddit li wkoll minn moħħi għax daħmilux bdejt naqra dana, mhux naqra bdejt naqra dokumentarju fejn kien hemm wieħed beda jitkellem u qal li daw il-plasmoids huma ħajjin jista' jkunu ma nafx jekk rajdi. Jista' jkunu alive. Jaħseb huma. Peress li aħna moħħna huwa kollu firing l-electrons jista' jkun li qed jaffettwaw il-moħħ tagħna b'dak il-mod. Peress li huma dawn. Ma mbagħad. Ma xattajt li r-radioactivity iġġalek t-hallucinate, eżempju xiex? Jista' jkun hemm element. Jista' jkun li tagħmel xi ma nafux eżattament x'tista' tagħmel fuq il-bniedem. Nafu. Naħseb hawn ħafna studji ta' x'tagħmel radioattività. Iwa, right. Imma jista' jkun li waħda minn dawn l-affarijiet hija li iġġal il-bniedem jimmaġina jara xi affarijiet, pereżempju. Ikun hemm xi fenomenu ambjentali mhux paranormali. Sissa li inti ġalek tara l-affarijiet. Sissa ma nafx li kien hemm pereżempju. Iwa, però ma naħsebx li huwa radioactivity, naħseb jien naf kif ikolli naf ħan ispekula ta' issa naqlaħa minn sormi. Kif tgħid eżempju hemm xi spores ta' mushrooms eżempju li jistgħu jtiru berriħ. Nasal nifhem, amma radioactivity. Iktar hemm ċans naħseb l-electromagnetism li jista' jiġri xi ħaġek. Naħseb. Di again qatt ma kienet provata, eżempju anke jgħidulek long exposure to electromagnetic fields jista' jqabdu cancer jew again qatt ma ġiet provata u hemm studji li ilhom 25 years u iktar għaddejn. Dik il-fakab. Interessanti. Jien napproach jaħħa di tal-ghost hunts. Napproach jaħħa minn aspett xettiku ħafna. Ġieri kien hemm min kritikani li inti ma temmem f'xejn. Le, la kieku mhux qiegħataw. Jiena qed nagħmel ċara li jiena nemmen li hemm entitajiet u għandi ħsibijiet ta' x'jistgħu jkunu u m'għandix dubju li apparizzjonijiet jidhru, apparti minn hekk rajt jien, esperjenzajt jien, ġifieri min ilu jsegwi l-podcast u sa ma nitkellem semmejt ħafna esperjenzi li għaddejt minnhom ġifieri. Semmejt 4 żgur esperjenzi li huma ċari. Iwa fos rajt huma paranormali qatt ma rajt. Imma ma jfissirx li għax jiena nixtieq il-paranormal jeżisti, allora jiena ngħidlek li jeżisti bil-fors. Għalaj nixtieq nara xi ħaġa paranormal, ma rajt xejn paranormal. Ħanajlek sajan, jiena il-fatt illi oġġett jidher stramp ma nikklassifikax mill-ewwel ma paranormal. L-ewwel nibda bil-loġika, inti tibda taqta' dak l-affarijiet illi huma ovvji. X'jista' jkun? Immaġinazzjoni, smajt xi ħaġa li ma kienitx minna, jien naf paredolja, imma mbagħad meta inti jkollok apparizzjoni pereżempju mara f'nofs ta' triq tgħaddem minna bil-karozza u naf illi rajta. Rajt waħda fuq kamra. L-unika waħda li nista' ngħidlek forsi ħlomt jew immaġinajta. U quite common dik l-istorja. Hija quite common. Pereżempju fl-istess post fejn jirrajt il-dik il-mara f'nofs ta' triq, persuna oħra kienet qalt li kienet għaddejja bil-karozza, dat iżemmilek ilu ta' kellu biċċa mini da' minnu. Kienet iżoq il-mini u der motor qudiemu. U dal-motor ħasdu, ħabrejk u sparixxa. Hemmhekk fl-istess post.
Raġel b'motori, ġifieri mhux motor waħdu. Kienet ġit ħabiba tiegħi konna ħadnila interview u koll istess kienet rat figura ġifieri kienet edu passiġġiera. U fej? Il-belt minn għal-jamir. Fej kienet Il-belt, qoddim l-iskola tal-Pelar, qoddim il-Gun-Post. Jena, reċenti għadni kemm u studentu fuq il-podcast u ġej suppost. Għandi batli persuna, batli ħafna voice messages li jkun per eżempju tfajla u jara n-nies u ma taraħħomx. U tajli kif? Per eżempju, għana murat għedin jena u inti zajannu, najlek għara dak, per eżempju, najlek dak xet jgħamela u f'dadlam tifel specialment fil-axija f'xissija ta' fil-ħodu. Naħseb l-istess persona kelmetni wkoll. Najlek dak. Mintix taraħ da mux d-ġra darba. Semmili xie 4 jew 5 tejjer, fil-fatt studintu għatlu smatlu ejja, tlu ħalli daw l-istejjer għatlu tajdomna. Il-Desmond nishtiq. Emmek, ma l-Desmond taħna, morru semmek. Desmond morru għadda semmek. Inna sija 20 minuta u għandi appuntament li nsejtu jena. Mela nal-qowa. Ejwa, għanna ġon għamlu għara suppostu xek. Aħna bidjem namlu xaħġa. Ejwa. Nirringrazzjakom, guys. Mela, nispera li ħattu gost. Komplu segwuna. Ejwa, niprofaw. Dal-axar xirġin xitnej fejn nispiega naqa teorijiet jiej fuq l-dem tal-ow u naqa l-paranormal mill-aspet ta' kif naraħjen, pero nishtiqkom li tiħduwa kif naqbatni just opinjoni ma mux li t-influenzakom. Alright? Nirringrazzjakom. Grazzi Mirko u grazzi. Min jishtiq jgħina Patreon. Ejwa, boċċu sa. Ciao guys.